كبيره. رايت في التربط واستشالي وانت لا شهاجه حتى لا حتى دوب مشتيتا دخلت لي اصبر الشيت من تي تافد الطفلة؟ لا اتما رايتا يو اتما جيت عندكم جيني تجي والمامي تافلي تجي عندكم لا اش بالله تجي والمامي تكون ريضة بين أسخافنا ومش فتيت يقوم إني اشترقب بالليل شلي هلو مستر رينار Eva Bezzina unek it teacher ta' Shelly. Skużani ċempitlek fuq dan numru, imma ta' daħin kollu ngħejġ. Lilen, it-tfal ma ġalhom xejn. Però xtaqt, meta tkunu komdu inti jew forsi l-mara tiegħek tiġu waħda hawnhekk l-iskola. Xtaqt inkellmek fuq it-tifla. Le veru, veru, ma nippreferi jekk tiġi hawn inkun nisgħu nitkellmu wiċċ imwiċċ. Tiġi hawnhekk? Inkun qed nistennik. Saħħa. Sattek biex, hi? Eh? Mela għad maċċeplu l-għak il-telefon ċaffarin da? Ija, insomma, x-għat nisma xie s-sejjes għaw ġew tal-ħodu. S-sejjes? Xie s-sejjes għat nisma, hi?
ħassib għat-tifla għandek jgħu kollak mutetti. Aħħad poġi dak il-telefon sew f-postu għala l-ċempe. Eh? Ux postu f-postu għamil nofsi għaj prova ċempe dak il-sir ta' ċeli. Eh, eh, kollu ngħiex ta' Ne, mandom, ne, maġġalom xej. Le, le. ċempe li jgħu, li t-kellimna naqra. U jgħin nafu xiex. Uħawek, jgħuwek, ċaħġi. Issa, għalek ċempe t-lek, eh? Għalek ċempe t-lek. Għabdu stef dak il-telefon. ħana bes għabżajin. Isma, toħxni għala. Għabba dak il-telefon, Stef. Ej, maġġa, kikku ma kienx jgħajli, għasra. ħana bes għabżajin, biex toħxni għala. Bat il-telefon mija, ej. Orre, issa il-telefon mija. Kikku ma kienx jgħajli, għaddi issa li jom, għum għala xaħġa. Ent kente u d-dena. Le, issa mbun nkellmu nara, ej. ħanħallik, bat naddija li jom jien. Ta? Toħxni għala. Alright, hold on. Toxin għala, s-sena nizela li għom jena. Alright. Ciao, bye. Hello. Għallir vi għalluk. Jiġbet għallek mil-motetti. L-importanti li ġib li għandu fidi l-min li ġaddija. Jiste ġibu jintara bu kol. Sena meħu ninżel s-fidit saħdej. Fejzeg. Inti kompli jiġbet. Bot ninżel bil-mot, raka. Raħġi kornu jom kalek fal-eta għassal. Ok, għax nispiċċa ħdokin il-poliklinik. Għajma, muru għadbom mokkit. Ummi, fuġġela fil-birdej. Maħat li s-sibu ta' poli. Għad fil-sina. Ma da' kif waħal ta' frasek li għalat il-telefon? Forsi ċempli la' xaħattu jow nqatat il-linja. Jow meċċi nofsi għatlablab maħu għab ma tagħmel is-sol. L-ħarsan għala xaħġa. U man għala xieħat u t-sipi xara fl-ħġinna. Għanidlek, ma tal-familja ma t-istax ta' melek, ta'? Jie, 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 U ma tax min jieġi bżonnok, jow ċemplu l-ek per emerġenza. Għalek, stessa, se ta' barra, se ta' La, stra. Ma tix naqas jero? Għallek tista daħlu f-sor ma kwiz. Jek mandek xaħġa għal nġaw kif sebni l-ek jasemi. Le, le, ser ma tarax, u fej ser brasek. Dal-axħar strejt għet inku. Strejt sa' waħħalu l-ek, bżaġ jek ma tajdi xaħdek fil-but. Xbut, xbut, xbut. Jeffrey, Jeffrey, fejn? Wait, mujaħar toħroċ minn hemm? Bebeħ sebek tmur għand dik il-aħbal għandek biex xorta nsibek? Wait!
Mattina għaliex ma qallek xirid? Forsi toqgħod tgħodel. Jien qgħod ngħodel. Il-mur, tax ngħodel. Ngħid tal present se jgħidli tifla ċ-ċassata ma tifhimx kemm għal jgħidilha. Aslim ma nafx kif inhi. Ja Marija Santa ma tabdekx naqa' kurzità ta' flandek sa tlieta tistenna. Jew ma tabadniex kurzità stif xi. Inti xi kultant stramp ta'. Aw min jaqta' jdejh biex ikollu tifla bħal dik. Dik mixtieqi Stefan. Irġa' bdejt. Ma kontx tajt għadin. U fejn iċ-ċurketta tiegħek? Ċerġajt neħejtu? Ħaterġa' tispiċċa bħal qabel. Ma torqodx u tikkummedja. Min għal jaqtajt għadin. Xi kultant isek l-annimal. Ntajt il-verità, Stef. Lil Xeri. Tara tixbaħni. Mhux għandu x'jaqsam. F'xejn. M'għandux x'jaqsam. Qed ngħidlek f'xejn. Il-complexion ta' tzijuha għandha. Aqtaħħa Vojt.